Il-vapur tal-art li kien iserreb fit-toroq Maltin se jerġa' jingħata l-ħajja permezz ta' mudell ġigantesk ta' ferrovija tal-kartun. Twila iktar minn 8 metri u sa issa magħmula minn kważi 600 kilogramma ta' kartun, din il-ferrovija mistennija tkun waħda unika. Id-diżinjatur Stephen Bonello diġà għandu esperjenza f'dan il-qasam għaliex għamel żewġ ajruplani kbar tal-gwerra wkoll magħmula mill-kartun. Saħansitra din il-ferrovija li għadha fil-proċess li titlesta irnexxielha tikkwalifika għal Guinness World Book of Records. Staqsejna lid diżinjatur minn fejn nibtet l-idea li jagħmel dan il-mudell. Il-ferrovija ħadd pjaċir li ħanamilha billi taħt l-imtarfa kienet tasal eżatt din il-ferrovija li ħanamel. Aħna konna nsejħu il-vapur tal-art mill-ferrovija, ġifieri. Jiena bħala designer ġifieri dejjem kelli qalbi li dejjem nagħmel xi ħaġa differenti u irnexxieli li nibda din il-ferrovija bħal mod taraw il-bidu tagħha u jalla s-16 Ottubru fl-attività tal-Milli Tarfa tkun lesta. L-attività Milli Tarfa se tkun qed toffri identità għal dak kollu marbut mal-preżenza militari li l-imtarfa kienet tara tul il-ħakma Brittanika. Fil-waqt li jitkellem b'ċertu passjoni fuq dak li qed jipprepara għall-attività t'Ottubru, Bonello Dlong spjega l-aspett tekniku ta' kif qed joħloq din il-meravilja. Grazzi l Paul Gari li huwa wieħed tar-railway li tani l-sketch, jiena bdejt infassala skont kif inhi bil-qies biex inkun nista' naqsam ma' biċċiet jiena sintendi biex ikun nista' naqtaħħa bil-magna li għandi x-xogħol fejn naħdem jiena wkoll bħala designer. U dik il-qofol tagħha u l-ġuħ ta' ras, għax jiena apparti il-qisjien li rrid li nara kif sa tiżarma, kif sa tintrama fil-post u mbagħad. Bonello ġaħadem iżjed minn 130 siegħa fuq dan il-mudell u meta qarrafna li l-istruttura kollha se sserraħ fuq roti tal-kartun, pronti staqsejnieh kif se jirnexxielu jagħmel dan. Isa sserraħ fuq ir-roti, għandha 3 roti naħa u oħra li jħsibtuhom bħala saħħa ġifieri. U mbagħad se jkollu jisu karru wara u karru quddiem broti inqas ġifieri skont id-diagram li għandi tal-dan. Ġifieri s-saħħa hemm qiegħda ġifieri nemmen li żżomm.